is Sir Joe Gallion, but message lit-Templar Knight l-ewwel qalli x'għan dinagħmel bil-haters ma nistax ngħid on video il-kliem eżatt li qalli u qal illi hu wkoll għandu ħafna haters. Is-Sur Galia qal illi ħafna nies jgħidulu ikraħ u joqogħdu jgħidulu werċ u hu jieħu għalih u talab il-parir tat-Templar. Sur Joe Gallia, il-parir l-intik huwa wieħed illi tħalli lil-haters tiegħek jgħidu li jridu u inti tibqa' għaddej titfa' l-haters wara darek u tkompli timxi il-qudiem tħares lejn il-futur u mhux lejn il-passat. Ftakar illi jekk tieħu għalik inti tmur minn taħt għax inti ikollok tħallas. Bye bye ħabib.